Qegħdin fi żmien sabiħ tal-miliet. Tradizzjonalment il-miliet jibqa' jiġi ċċelebrat fil-Knisja u anke fil-kultura tagħna għal 12 jum. Propju mill-25 ta' Diċembru sas-6 ta' Jannar meta aħna niċċelebraw il-laqgħa ta' Ġesu ma' Slatem Maġi. Huwa mument anke ta' ġenerożità, Slatem Maġi fakruna fir-rigali li ġabu l-Ġesu, imma aħna nafu nkunu ġenerużi ma' xulxin, anke maħudna fil-bżonn, bħalissa qegħdin niċċelebraw festa ta' ġenerożità li hija magħrufa bħala l-Istrina u jiena inħeġġeġ il-kull min jismani fis-26 ta' Diċembru biex inkunu ġenerużi mal-Malta Community Chest Fund. Appuntamenti ieħor ta' maratona ta' solidarjetà għal l-ewwel ta' Jannar inħeġġiġkom biex min jista' anke jżur id-dar tal-Providenza jara bajneh ix-xogħol li qed isir u napprezza ħafna l-ġenerożità tagħkom ma' din l-opra kbira ta' mħabba. Jiena xtaqt ukoll nagħti ħsieb għas-sena l-ġdida l-ewwel nett ix-xewqat sbieħ ta' barka u għena fil-mulej, imma wkoll stedina l-sens kbir ta' responsabilità. Is-sena l-ġdida hija lina bidu ġdid, almenu fil-ħajja ċivili, naqilbu l-kalendarju tibda sena propju b'numru ġdid u għalina mhux biss huwa mument ta' proponimenti ġodda imma anke biex nifmu li l-ħajja nistgħu nagħmluha sabiħa jekk aħna nieħdu ssieb xulxin, nieħdu ssieb tagħna nfusna imma li żjed il-xulxin. L-ewwel qed nirringrazzjaw il-Alla tal-progress ekonomiku li qegħdin ngawdu, ħafna nies qed igawduh, dejjem ninsistu bħalma jinsisti kulħadd u nieħu pjaċir li nara kulħadd jinsisti li kemm jista' jkun dan il-progress jiġi gawdut minn kulħadd u jien naħseb li hemm bżonn ngħinu lis-soċjetà ċivili anke l-Istat biex dan l-għan sabiħ li l-politiċi tagħna jgħidu b'konvinzjoni kbira aħna ngħinu il-kol kemm aħna biex iseħħ. Allura huwa impenn ukoll għall-ġustizzja, impenn biex aħna nieħdu ħsieb id-doveri tagħna. Jiena nieħu pjaċir meta nara iż-żgħażagħ tagħna qegħdin jikbru b'sens kbir ta' ħarsien tal-ambjent, sens kbir ta' ġustizzja soċjali, għaliex dana huwa sinjal kbir ta' tama għal pajjiżna. Imma rridu aħna l-kbar nibdew nagħtu eżempju tajjeb, inkomplu billi nagħtu eżempju tajjeb f'dak kollu li huwa impenn ċivili. L-ewwel qed nieħdu ħsieb l-ambjent għaliex l-ambjent mhuwiex biss xi ħaġa li hemm bżonn ingawdu aħna, se nħalluh ukoll il ta' warajna. Hija responsabilità li għandna mal-ġenerazzjonijiet li għadhom iridu jitwildu. U jekk qed ngħidu il-ġenerazzjonijiet li għadu jridu jitwildu, niftakru fit-talbija fil-ġuf u nibqgħu nħarsuha għax din hija l-kultura li ta' minnu nur, imma naħsbu wkoll f'sitwazzjoni diffiċli ħafna drabi jsibu ruhom uħud min-nisa tagħna. Allura nixtieq insellem lit-tfajliet, lill-ommijiet, lin-nisa li kultant isibu ruhom f'diffikultajiet kbar, anke minħabba diskriminazzjonijiet li għandhom ma jispiċċaw f'pajjiżna u jiena nħoss li hemm bżonn din is-sena tkun ukoll sena ta' solidarjetà speċjali man-nisa tagħna. Allura hemm bżonn nippromovu kultura ta' rispett u kultura wkoll fejn nieħdu ħsieb tas-sew xulxin. Kemm tkun ħaġa sabiħa u nieqaf b'dan il-ħsieb li bejnietna meta nitkellmu anke jekk ma naqblux nuru rispett. Ir-rispett jagħmilna nies u jagħmel ħajja tagħna tassew sabiħa u tajba. Nagħtikom mill-qalb l-isbaħ barkiet għas-sena l-ġdida.